Ġurnata oħra fejn il-ħolma ta' diversi żgħażagħ saret realtà. Dan kif wara nuqqas ta' sena minħabba l-pandemija tal-COVID-19 komplew isiru iċ-ċerimonji tal-gradwazzjoni fl-Università ta' Malta. Fis-sala Sertem Iżammit it-tlieta kien imiss lill-istudenti li ggradwaw mill-Fakultà tal-Edukazzjoni, fosthom il-kollega u ġurnalista ta' Net News Xerawna De Bono. Gradwaw ukoll l-istudenti mill-Fakultà tal-Ambjent Mibni. Sabiex setgħu jinżammu dawn il-gradwazzjonijiet u fl-istess ħin jitħarsu l-protokolli maħruġu mid-Dipartiment tas-Saħħa Pubblika, fis-sala qed jiddaħħlu biss il-gradwati, fuq li qraba tagħhom qed jintalbu jsegwu b'mod dirett iċ-ċerimonja taħt tinda fuq big screen f'parkeġġ numru 6 jew fuq is-sit u l-paġna ta' Facebook tal-Università. Matul il-jum ta' tlieta komplew ukoll iċ-ċelebrazzjonijiet tal-istudenti u l-baskets tradizzjonali. Iċ-ċerimonji tal-gradwazzjoni jiġu fit-tmiehom l-erba' fejn kollox ikunu saru total ta' 13 ċerimonja. Il-Kamra tal-Aħbarijiet ta' Net Television tawgura l-isbaħ xewqat lil dawn il-gradwati kollha li temmew l-istudji tagħhom mill-Università ta' Malta.